Il-preżenza tas saċerdoti hija importanti fl-iskola għax huwa mument kważi uniku taċ-ċans li tiltaqa' ma' varjetà kbira ta' studenti, uħud minnhom jattendu l-Knisja u ma' parti mill-Knisja mod prattiku oħrajn forsi le, imma ċ-ċans li tiltaqa' ma' kulħadd, iċ-ċans issir taf il kulħadd, iċ-ċans li wkoll tirrispondi mistoqsijiet u naħseb ħaġa importanti huwa ċ-ċans għall-istudenti u anke għall-istaff li jiltaqgħu ma' rappreżentanza tal-Knisja u ta' Kristu. Naħseb dak huwa mument għalija hija opportunità unika Malta għadna dan iċ-ċans li hija grazzja kbira u ċans kbir li nagħtu din it-toma ta' xi tfisser tkun parti mill-Knisja, ta' xi tfisser li kollok esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tiegħek. Jien naħseb fejn bil-bniedem ikun hemm Alla. U fl-iskejjel assis jinnotaw l-istudenti, forsi min jgħidlek bonġu, min jgħidlek hello, min jitħaklek, min forsi jkun iktar kolt jgħidlek berikni u tbirku. Imma naħseb illi l-preżenza tagħna fl-iskejjel hija iktar ħaġa importanti hija illi aħna nfakru li hemm Alla. Bil-preżenza tagħna, bil-bissima tagħna nkunu mal-istaff, nkunu f'xi klassi, nkunu nistennew f'klassi apposta rar, nistennew, kultant jarak għaddej xi student jiġi jkellmek, jgħidlek bad niġi nkellmek, jew il-ħaddiema jiġu jkellmuk. Naħseb l-importanti li s-silenzju tagħna huwa li jistennija. Jiena nara illi hija preżenza sabiħa li tibni relazzjoni tajba mal-allima, l-istaff tal-iskola, mal-istudenti, mal-ġenituri, għaliex hemmhekk il-qassis qed ikompli iwassal lil Kristu l dawn in-nies, dawn li kollha involuti. Hija preżenza fejn bis-sem tagħna, bil-preżenza tagħna qegħdin ikunu ħanidek xhieda ta' Ġesu u nwasslu Ġesu dawn in-nies. U allura l-esperjenza tkompli fiċ-ċentru tal-katekiżmu, fl-iskola, fil-qudisa tal-ħadd, fil-parroċċa, hemm din l-interazzjoni kontinwa fir-raħal tagħna, allura fil-parroċċa tagħna li għaddejja kontinwament l-iskola, l-katekiżmu, l-Knisja, niltaqa' magħhom fi triq, qiegħed kull darba nibni relazzjoni mhux biss iwassal Ġesu, ma nibni relazzjoni li tkompli ssaħħahom biex jikbru fit-tfal tas-sew maturi waqlin. Jena naħseb illi hija essenzjali u utli li aħna nkunu viċin in-nies, għax iktar kemm aħna viċin in-nies, iżjed nixbħu lil Ġesu li kien viċin il-poplu tiegħu.